tal-Iben u tal-Ispiritu Sant biex jirani sejħu l-Marija. Slim għalik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li jekk ngħidu għali xaħna t-turufnati u li teva li jekk nitniedu aħna li nikbu nor mejdana u it-tadmur. Ejja mela avukata tagħna dawwalnejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu fott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u bija u ħejwa biex tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu.